Il-Pulizija qed tinvestiga żewġ inċidenti separati li fihom żewġ persuni tilfu ħajjithom waqt li kienu qegħdin jowmu. L-ewwel każ seħħ l-ħabta tas-sija ta' filgħodu xejn il-Pulizija ġew informati li ftit tal-ħin qabel żagħżugħ ta' 25 sena minn Nepal kien iddaħħal l-isptar Mater Dei dan wara li sapruħu f'diffikultà waqt li kien qiegħed jowm fl-inħawi tal-Exiles. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-vittma niżel jowm ma' xi ħbieb meta għal xi raġuni sapruħu f'diffikultà kienu sħabu stess li tellgħu l-art u minnu fih sejħu għall-għajnuna. Sfortunatament u kien iċ-ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara li ttieħed minn taslima lejn l-isptar Mater Dei. Intant aktar tard tal-ħabta tas-7:15 ta' filgħodu intalbet ukoll l-assistenza tal-Pulizija fil-bajja ta' Xlendi wara li xi persuni lemħu persuna mitlufa minn sensija fil-baħar. Nies li kien hemm viċin taw l-ewwel għajnuna u teqgħu lir-raġel mill-baħar. Fil-post wasal tim mediku iżda sfortunatament ir-raġel ta' 67 sena resident il-Munxar kien iċ-ċertifikat mejjed fuq il-post. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin fil-waqt li nħattru inkjesti maġisterjali.